Jum it-tifkira. Il-pajjiżi kollha tal-Commonwealth kif ukoll għexieren ta' pajjiżi minn madwar id-dinja il-ħadd fakru dan il-jum ta' tislima għal vittmi tal-Ewwel Gwerra Dinjija. F'Malta saret ċerimonja fosthom qudiesa konċelebrata minn Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna ġewwa l-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt. Fl-omelija l-Arċisqof fisser l-Evanġelju tal-ħadd bħala ċanfira għal uħud mill-membri tal-kleru li jużaw il-pożizzjoni tagħhom għal vantaġġi ulterjuri. Appella lill politiċi biex bħalma l-kleru qiegħed biex iservi lill-komunità, hekk ukoll il-politiċi jservu b'onestà liċ-ċittadini tal-pajjiż. Scicluna qasam ukoll l-esperjenza ta' qsim il-qalb meta kien iżur iċ-ċimiterji tal-Commonwealth fejn hemm qatt ta' żgħażagħ li tilfu ħajjithom waqt dik magħrufa bħala l-Gwerra l-Kbira. Kien hawn li sellem lil korpi dixxiplinati li b'sakrifiċċju u tant dedikazzjoni joffru ħajjithom għall-Istat. Eżatt qabel il-quddiesa l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż ingħataw is-salut mill-membri tal-Forzi Armati ta' Malta bil-President ta' Malta tispezzjona l-Gwardja tal-Unur. Iċ-ċerimonja ntemmet fejn il-Monument tal-Gwerra fil-Furjana fejn l-ogħla awtoritajiet inkluż il-Prim Ministru u l-President poġġew kuruni tal-fjuri. Dan fil-waqt li eks uffiċjali mas-servizzi Ingliżi wkoll sellmu lil mafkar għall-vittmi tal-gwerra.